mistiedna għandna lil Kevin Falson. Kevin Falson huwa awtur żagħżugħ u jikteb diversi kotba fosthom kotba spiritwali. Kevin, kif bdiet l-ewwel nett xi dwarek, kif bdiet l-imħabba għall-kitba? Nifhem jiena kont xettiku ħafna, ġifieri l-ewwel ktib li ktibt, somma t-tieni wieħed kien biex nipprova inwassal xi oppożizzjoni dwar dak li hemm miktub fil-Bibja u għall-ewwel bdejt inħares li l-Bibja b'min mod dubjuż ħafna sewwa. Allura kelli dan il-proġett waħħi illi nipprova nagħti ċertu evidenza lin-nies imma ma rnexxilix. Il għaliex meta ippubblikaj dan il-ktieb indunajt illi fih għamil ċertu żbalji. Għaliex ovvjament il-proġett ma waqafx hemm malli ppubblikajt l-ewwel malli ppubblikajt it-tieni ktieb, komplejt nidħol iżjed fil-fond fil-Bibja mhux issa fil-Bibja biss imma f'ħafna skritturi oħra. U bdejt ninduna li hemm affarijiet oħra illi m'hemmx għalfejn ikun hemm evidenza u ħaniqafaw bil-mistoqsija ħalli nibda ntik xi ħaġa ħanespandi daqsxejn. Mela, meta ngħidu paranormal, fuq il-paranormali għad dan il-programm sewwa, meta tajt paranormal, ovvjament hemm l-oppost tiegħu hemm in-normal. Mela, ħantik żewġ kelmiet differenti. Hemm l-egżoteriku illi jaraħ kulħadd u hemm l-eżoteriku illi biex taraħ titfittxu u tħaffer għalih u jekk issibu tifqa' moħħok biex ngħid tagħmel ħafna brainstorming. Sewwa, issa ħafna mill-mitweġibiet li ser issib mhux neċessarjament iddaħħalhom ġo magna biex tara kemm huma veru dawn affarijiet ira li x-xjenza hija man-made u qiegħda f'dinja tredimensjonali. Allura għandha limit bħal moħħ, il-moħħ bravu ħafna, imma huwa tredimensjonali, allura ħajfalli dan. Issa da qed tidħol fis-sfera int illi il-moħħ ma jistax jaqbad tagħha. U dan nagħti tort jiena lis-sistema. Issa s-sistema għandha eluf ta' snin. Is-sistema. Mela x'għamlet is-sistema? Tatna żewġ affarijiet, tatna żewġ choices. Mela tatna l-exoteric, dak li jidher. U l-eżoterik dak li ma jidirx. Issa, l-exoteric għaltilna illi dak li kollu li qed tara. U l-eżoterik dak li ma tarax ma jeżistix. Tajjeb, dan is-sistema l-awtoritajiet mela x'għamlu bih dak li ma jeżistix. Imma li hemm ċertu nies dak li ma jeżistix fil-fema tiegħek xorti jarawh. Daw in-nies għandhom xi poteri straordinari? Ovvjament, dak kulħadd għandu, da mhux daw in-nies li għandhom din il-kapaċità biss jistgħu jarawhom, inti tista' tarahom, inti tista' tagħmel affarijiet illi ovvjament ma temminhomx. Imma once li tibda tagħmel practice ta' dawn l-affarijiet tipo meditation, out of body esperjenza, eżempju ruħ toħroġ minn ġol ġisem jien għamilta din ġifieri u naf illi hija veru ovvjament. Illa li kelli esperjenzi. Mela, is-sistema x'għamlet biex tagħmina lilna. Is-sistema dit taħbi l-evidenza kollha. Eżempju jekk inti tħares lejn il-Bibja, f'kull edizzjoni dejjem se ssib xi ħaġa differenti. Mela is-sistema l-awtorità dejjem qiegħda taħbi. Ira lix once illi l-bniedem jiskopri kemm huwa veru powerful li jħarnes jekk ċertu capabilities, eżempju bħal healing, eżempju naf minnu healer ukoll. Ikollu ċertu sħana fidu u ifejqek minn xi ħaġa, eżempju, għaw affarijiet huma naturali. Eżempju bħal kanser illi il-Dipartiment tal-Mediċina jgħidu illi bil-kanser qatt ma sabux fejqan, mhix veru. Il-fejqan tal-kanser ilu hemm għadhom ma skoprewx. Għaliex ma skoprewx? Għaliex id-dinja immexxija minn power u minn business. Sewwa, kif tfejqu l-kanser? Mela tittixrob l-ilma. Għandek ċertu ammont ta' ilma li tittixrob. Tittiekol ħafna ħaxix. Sewwa, u tittamel l-eżerċizzju. Imma dan mhux paranormalin biex inti affarijiet xeda taħbi is-sistema minna fl-aħħar is-sistema hija immanipolata mhix minn dawk il-gvernijiet illi naraw fuq it-television, minn dawk ta' wara illi jiġbdu l-ispak. Sewwa, eżempju il-Papa dak li naraw fuq it-television li jivvjaġġa l-emmolaw, dak mhux veru jikmanda l-Knisja. Li jikmanda l-Knisja dak li jgħidulu il-Black Pope, il-Ġeneral Ġiżwit.
illi dan jekk taraħ assis normali. Imma hu jagħti l-ordnijiet u jekk ngħidlek jekk nidħol fil-font illi jekk noħroġ minn hawn żgur jiġu l-pulizija għalija biex jarrestawni mhux se nidħol fil-font, ġifieri għaddejn affarijiet xokkanti fid-dinja illi min jaqra l-aħbarijiet ta' kuljum minn għalih illi dan huwa updated għax jaf x'inhu għaddej. L-ewwel net l-awtorità qiegħda tikteb l-aħbarijiet. Jiġifieri l-aħbarijiet ittielek li ma tix torik qed taħbilek kollox. Da jekk jiena korrott mhux se nippubblika li jiena korrott, għall-istess fil-paranormal. Il-paranormal in-nies momja minnu jiena niskanta kif għadna. Ngħidu illi isma' asnaf minn jiena, asnaf li hemm ruħ ġo fija mhix ovvja li r-ruħ jeżistu jaħasra mela d-darġisem se jimxi. Mingħajr l-essenza li hemm ġo fih. U hemm ħafna nies li jgħidu li Alla ma jeżistix. L-ewwel nett tista' semmi xi trid, Peppo Karmenu l-Alla dik hija enerġija. Sewwa jiena nsejħilha the one infinite energy illi mhix f'dan l-universi qiegħda, fis-7 universi li jeżistu. Alla li jekk tissemmilu sejjaħlu Alla hija temm jekk taqbad din l-enerġija kollha, il-kontenut ta' ġo fiha hija Alla. Alla hija ġo fik għax int għandek enerġija. Il-plastik li jaw, dan l-istruttura, il-television, jinnaf kollox. Kollox il-ħwejjeġ dak huwa kollu magħmul minn duality oneness li huwa mother nature u father consciousness. Ħammintik spunt żejr ieħor dwar paranormal, sewwa, għaliex qed naqbes minn ħaġa l-oħra biex nipprova nfehhem għaliex f'ħin limitat, suġġett vast u kumpless bħal da ma tistax tispjegah minej u tippretendi li n-nies se jifhmuk sewwa. Mela, il-bniedem f'din il-ħajja kurrenti minn għalih li x'ħin imut il-ħajja se tispiċċa. Mhijiex veru. Għaliex il-ħajja fiżikali se tispiċċa għaliex ir-ruħ meta tinkarna sa tibmanifesta ruħha f'ġisem tad-demm u l-laħam tkun qiegħda tesperjenza in order to ascend to higher level sewwa. Issa, x'jiġifieri dan? Meta bniedem ikollu jgħid dak li jgħidulu don jew jaf ipenġi jiena tallimt impenġi ma mort imkien impenġi u nies jgħidu lill-istrina x'don għandek. Okej, don, ma dak ġibtu miegħi minn previous life. Sewwa fejn jiena forsi kont xi artist. Eżempju, n-nies illi ibatu minn transgender issue jgħidulhom illi hemm jien nafhem xi ħaġa f'moħħhom biex tiffunzjona. Le, dik hija n-natura. U għal xi ibatu minn dan l-issue. Illa li huma fi previous life. Eżempju, naf, nagħmlu mod persuna ta' male gender. Illi qed iħossu li għandu jilbes ta' mara. Fi previous life, seta' kien mara. U hemm dak l-attachment fi previous life illi ruħu mhix qed tħossha komda f'dan il-ġisem ta' raġel issa. Ovvjament ix-xjenza ma tistax tapprovhom, illa li x-xjenza tgħidlek dak li ma tistax tmiss tkejjel u tiżel dak ma jeżistix. Oret kif issa tlu aktar tard ukoll dwar dan. Insertajt il-kuxetti kullum u nixtieq ngħaddi xi kummenti fuq l-intqal speċjalment minn Kevin u minn Bernard. Il-punt huwa li veru li x-xjenza ma kienx taf ċerti affarijiet fil-passat bħalma kienet telefonija l-wireless. Imma tittar il-fenomenu jeżistix. Ejja jiġi xi ħadd jgħid li pereżempju il-ferries jeżistu. Orat ħansemmi xi ħaġa il-ferries jeżistu. Forsi veru jeżisti, imma sissa m'hemmx evidenza għalihom. Issa ifisser li xi darba bix-xjenza ħansibu daw il-ferries, mhux bil-fors. Jiġifieri kulħadd jista' joħroq. Jekk hawn bniedem, ħansemmi naqra, skużani Kevin, imma inti semmejt l-eżempju ta' out of body experience, all right? Inti qed esperjenzajta. Pereżempju, kapaċi inti tissottometti għal test fejn pereżempju impoġġulek oġġett miktub fuq garderobba għolja ħafna, all right? U inti rnexxielek taqra meta tkun fil-out of body experience. Hemmhekk tittestja, aħna qegħdin ngħixu f'dinja materjali. Issa kien titkellmu f'dimensjoni oħra fuq dinja oħra, dik mbagħad ħaġa oħra. Ma kien titkellmu fid-dinja tagħna, u barra minn hekk rid ngħid ukoll li x-xjenza mhix man-made, ix-xjenza teżisti ġà, aħna qed niskopruha. Ġifieri l-gravità mhux aħna vvintajnija, qed tifhem l-evoluzzjoni mhux aħna vvintajnija, aħna niskopruhom l-affarijiet. Qed tifhem, jiġifieri tiskoprihom, tiskoprihom, ix-xjenza ma vvintat xejn. Mhix regoli ibbażati fuq dak li hemm. Jiġifieri jekk inti pereżempju hawnhekk qegħdin f'Malta u x-xjenza skopra xi ħaġa u morna x'imkien fi pajjiżi żabitat, dik il-ħaġa taħdem hemmhekk ukoll. Alla vajja dak ix-xjenza saba Malta. Nirrispondi kien Mela les. Mela, ma naħsibx li temmen bil-extraterrestri irtaqqas.
L-extraterrestrials mhux kwestjoni temmen ma temmix. Le, għax biex niġi għal punt li il-possibilità li jeżistu ħajjiet oħra f'dinjiet oħra hija teoretikament possibbli. Però s'issa m'għandniex evidenza li qatt ġew fid-dinja. U diffiċli biex jiġu fid-dinja, ma nistax nidħol da suġġett. Qegħdin fid-dinja, ovvjament. Jiena ma nqajx magħhom. Ifhem, ma nafx jekk inti qed tipprova tispjega extraterrestri li jien naf b'xi 4 saqajn jew waħda b'xi 40 jew hekk. Anzi, jekk Dawk jeżistu nimmaġina jien ma f'galassi oħra, ma f'galassi probabli mhux humanoids, ġifieri, għax diffiċli biex l-evoluzzjoni żviluppat bl-istess mod kif żviluppat fid-dinjiet oħrajn. Kevin, meta tgħid extraterrestri, x'qed tfisser eżatt għal min forsi ma jafx xi tfisser? Issa extraterrestri li jkun qed tuża l-kelma il-prefix extra. Għal meta eżempju jien naf qed tajt multi-dimension. Aħna qed ngħixu fid-dimensjoni tridimensjonali sewwa. Issa f'din id-dimensjoni hemm affarijiet li tista' tmisshom u affarijiet li tista' tipprovhom bix-xjenza u affarijiet hekk. Issa jekk tmur fl-astral dimension, ovvjament mhux se tarahom b'għajnejk. Jew tiftaħ il-pineal gland, it-third eye, illi xjenza kemm il-darba qalet li mhix veru. Issa taħseb il-bniedem għandu third eye. Ovvjament, mela, meta tagħmel out of body inti tiftaħ it-third eye awtomatikament. U out of body għal min ma jafx tfisser. Tista' forsi out of body. Out of body inti meta nista' ngħidulhom kif jagħmluha wkoll in-nies. Din ovvjament mhix ħaġa li se tirnexxilek mill-ewwel jiena l-ewwel darba għamilt rnexxiet li f'20 minuta. Sewwa, għax kont determinat ħafna li nagħmilha. Issa d-determinazzjoni li kelli ovvjament mhix f'moħħi kienet ġo qalbi. Illa li x-sistema għalmitna naħsbu b'moħħna mhix b'qalbna. Inti meta titlob suppost biex titlob verbalment kif għalmitna r-reliġjon, inti titlob qalbek. Illa li tiftaħ il-heart chakra sewwa u tagħmel connection mal-infinità. U tibda eżempju jsemmulek xi profeti kien ikollhom revelazzjonijiet. Once li inti tidħol f'dak il-purified state, iva. Eżempju, ħantik eżempju ċar, meta għax semma l-annimali, Skol, Bernard. L-annimal huwa pur. Bħal meta jitwilet il-bniedem jitwilet pur. Issa jekk tarbija, iż-żomma pura, sa 7 snin la ddaħli l-skola. La ddaħli l-reliġjon. Dika, tibda tara l-affarijiet anke eżempju babies jibdaw sejrin hekk il-ħin kollu. Tibda tarhom jippuntaw subajhom. Mhux għax imġienen, jew għax ara kemm huma ħelwin, jew inkella tieħdu għand it-tabib jgħidlek għax għandu imaginary friend miskin. Jaħasra kemm hu gustus. Mhix veru dak qed jarhom. Irrex dak għadu pur. Aħna peress li blokkjati bis-sistema bit-talim li tallimna. Allura dawn l-affarijiet m'għandniex ċans narawhom, once li tibda timmedita u tagħmel unblocking ta' chakras kollha, sewwa inti ser tibda tesperjenza dak li aħna ngħidulu paranormal. Illi huwa normal dak. Da tagħtomlok in-natura dawn l-affarijiet u kulħadd jitweled bihom. Mhix għax Ġesu u Samuel u Elija u Mose u hekk, daw in-nies kulħadd jesperjenzhom u jagħmelhom dawn l-affarijiet. L-annimali, ġifieri tgħid l-annimali huma puri, ġifieri dawk l-annimali li jissenzjaw huma puri, dawk l-annimali li huma parassiti. Dawk second dimension jgħixu fuq nies oħrajn, fuq annimali oħrajn, dak huma ġifieri hija naqra lija ma ddoqx għall-widna li ovvjament. L-annimali ġifieri huma parti min-natura huma sbieħ fid-dimensjoni tagħhom, però ma tistax tgħid li aħna għandna nkunu bħal l-annimali, aħna anzi il-moħħ tagħna tant kiber li irnexxielna noħolġu minn dak l-ambjent annimalesk stintiv biss. Urna xinna nitalmu ħafna u niskopru ħafna affarijiet u ngħixu ħajja ħajja, ma rridx ngħix bħala annimali. Le, mhux hekk ovvjament, imma meta tissemmi l-annimali. Ovvjament inti ix-xjenza fetħitlek bib. Sewwa, jiena dak għalija bib wieħed li fetħet għax fuq ħanibqa' ngħidlu paranormali jien li qegħdin hawn. Il-paranormal tant għandek bibien fejn tiftaħ, dan infinita suġġett ma jispiċċax. Ix-xjenza x'imkien se ssib ħajt u mhix se tippenetrah, m'għandix ċans, illa li xwan, imma ħafna affarijiet ma tistax tapprovhom. Ma tistax. Għax il-xjenza limitata. U meta għatlek l-ewwel man-made, illa li l-evoluzzjoni hija man-made, ovvjament ix-xjenza, ir-reliġjoni, it-teknoloġija, kull xjenza li teżisti ġew barra mid-dinja tagħna. Għaddewhom lin-nies sewwa
eluf ta' snin ilu. provi tagħha veru. Żgur li hawn provi. Xi provi hemm? Mor il-British Museum sewwa hemm testi cuneiform texts. Cuneiform text fuq it-tavli Sumeri, fuq Eric von Daniken, Zachariah Sitchin, hemm ħafna affarijiet. Issa dawn it-testi sewwa ma naħsibx li raw xi dokumentarju fuq id-Discovery Channel 6000 sena ilu. Fej kienu jagħmlu mhux healings, kienu jagħmlu tagħlek jgħidulhom għax dawn huma highly evolved beings. Ma nix fiduċa fil-bniedem aħna għaliex Illa l-sistema lilna għamietna. Għalfej għandna bżonn ġibnihom mill-extraterrestri. Il-bniedem Spera fadlina madwar 15 minuta fil-kumpanija ta' xin unkomplu. F'dil l-aħħar parti wkoll nitkellmu dwar il-paranormal. U xtaqt indaħħal il-Kevin. Kevin, lejn l-aħħar ta' diskussjoni tkellimna dwar l-erwieħ, però wkoll tkellimna dwar il-ħolm. Għalik, xi fisser il-ħolm? Il-ħolm kif diġà spjega Bernard. Jista' jkun ħafna affarijiet, jista' jkun ukoll xi stampa mentali li tibqa' waħla ma' moħħok, jista' jkun affarijiet li aħna tinsejħulhom paranormali. Ovvjament dan li huwa affarijiet eżoteriċi ma tistax tispjegahom qegħdin hemm imma kif diġà ma tistax tispjegahom. Jekk inti tkun titteppja fil-paranormal, tista' tispjegahom, imma meta tiġi tapproċċa xi ħadd biex tispjegahom lu, ma jista' jemnek. Sewwa, ġifieri ifhem fil-ħolm m'iniex espert. Ma tantx nista' nikkummenta, ġifieri, imma hemm xi affarijiet xi punti li qajjimna madwar id-diskussjoni. Eżempju, meta semmi l-erwieħ naf entitajiet jeżistu ġodjar antiki jew moderni, l-erwieħ qegħdin f'kull imkien anke hawn ġew. Qegħdin hawnhekk sewwa. Għax hawn min jgħidlek meta f'dar eżempju jkun miċċaħat, tkun aktar suscettibbli li jidher l-ispirtu tagħha jew ovvjament ikun hemm preżenzi żjed qawwija. Imma dak huwa spiritu free soul li jista' jmur fejn irid. Jekk eżempju dan l-ispirtu miet b'inċident biex ngħidu hekk innaf jew għala daqqa ta' karozza u miet hekk. Sadin li ġifieri da jibqa' jħont l-istess post, ħaqqas ikun jaf mietx da min għalih li għadu ħaj. Tajjeb u jibqa' eżempju hemm diversi films. Għax il-films għalkemm ngħidulhom Amerikanata da kollu ġifieri gideb. Il-films jgħalmux kultant, eżempju hemm The Sixth Sense, hemm The Others ta' Nicole Kidman u hekk. Fejn qed jgħidu The Others, imma The Others ikunu nies tad-demm u l-laħam u dawn in-nies li kienu mietu għadhom jħontjaw l-istess post u minn għalihom li nies daħlulhom ġodarhom u qasbis jindunaw li huma mejtin, fl-aħħar tal-film jindunaw li huma mejtin, li huma l-ispirit li huma The Others. Qed tifhem? Imma li xert erwieħ jitrattaw ktajjeb u mbagħad hemm erwieħ li jagħmlek tibsinem fir-roti. All right, mistoqsija tajba. Issa meta inti qed tidħol fl-isfera tal-mewt, sewwax ovvjament wara l-mewt se noħorġu mill-ġisem aħna. Ir-ruħ li tagħti dik l-enerġija lil ġisem biex jiċċaqlaq se tieħu il-konxju magħha. Sewwa, issa inti minn int xi tħobb innaf l-emozzjonijiet, il-passjonijiet, il-memorji dik se toħodha miegħek. Għalhekk l-ewwel qajjim dak il-punt ta' transgender, sewwa. Issa inti l-konxju se tieħdu miegħek għalhekk teżisti din l-evoluzzjoni ta' inkarnazzjoni ħajja wara l-oħra, jara li 70,000 sen ilu dawk in-nies li morru naraw il-mużewijiet dak konna aħna. F'inkarnazzjoni f'ġisem mod ieħor. Sewwa, viżaġġ mod ieħor, kollox differenti, imma dak aħna konna stajna wkoll inkarnajna fi pjaneti oħra. Illa li aħna free soul. Tajjeb, issa. Kont qed inkellmek fuq għax dan naqbes l-emmolaw. ċertu spirti. Issa, mela ċert għax li jkunu ħżiena jew tajbin, għax inti tieħu il-konxju tiegħek jekk inti bniedem negattiv. Sewwa, il-konxju li ħadd miegħek se jibqa' negattiv. Allura inti tingħata dik it-tieni dik iċ-ċans biex tarġa' tinkarna f'ġisem biex tirranġa l-iżbal li jagħmel fi previous life. Jekk inti ser tibqa' ma titgħallimx, ser terġa' taqa' repeater daqshekk qed tagħmel sena skolastika. Jekk m'intix se titgħallem it-tagħlima li tagħtek din l-enerġija li aħna nsejħula Alla, sewwa, ġifieri din enerġija. Meta tajt Alla, dak li qiegħed hemm fuq li l-Knisja qaltilna qiegħed hemm fuq. Bid-daqna da raġel xieħ, ħorres lejk il-ħin kollu, di mhix veru. Da mhix veru, dawn huma affarijiet biex ibeżżaw in-nies bħal di fear of God. Di mhix fear of God, jiena nħobbu l-Alla.
U meta ngħidu l-Alla mhux għax huwa bniedem dan, din mhux entità se tkellima jew hekk. Inti tkellima mhux b'mod verbali, itkellima b'mod spiritwali il għaliex din l-enerġija qiegħda kullimkien. Eżempju, kulħadd huwa spark of God, kulħadd. Jekk taqqad kollox f'daqqa dak huwa Alla. Issa, għalhekk l-ewwel fil-ewwel parti tal-programm jiena għadt illi is-sistematna, programmatna biex naħsbu kif tridna hi. Tajjeb, ovvjament il-moħħ jekk inti titfa' bniedem ġo ħabs u jagħmellek 50 sena hemm ġew. Taħsa jissistema ruħha se jipprogramma ruħu hemm ġew. Once li toħorġu minn hemm ġew jara kollox stramda, anzi preferi jerġa' jidħol hemm ġew. Il-bniedem il-moħħ hekk jiffunzjona. Allura s-sistema x'għamlet? Kienet wise is-sistema. Dawk li jivvintaw l-awtoritajiet li jivvintaw dawk li jiġbru rispett mhux issa ta'. Issa qegħdin hemm, imma di bdiet minn mijiet ta' eluf ta' snin. Li jekk aħna qed nitkellmu minn att skolastiku, history u prehistorja, ġifieri meta tiġi fil-prehistorja, nies kien hemm jiktbu, jaqraw, fis-sensu kienu jibnu affarijiet kolossali għad għandna l-monumenti bħal tempji, bħal piramidi u affarijiet li għad hemm ġol baħar. Sewwa illi kienu ta' żmien Atlantis ta' żmien Lemurja daw li l-università jgħidu mhumiex veru għax m'hawnx provi. M'hawnx provi għax ma jridux. Għax ma jridux jinfetħu. Għax inti l-moħħ mhix kollox. Il-moħħ huwa kif diġà qed limitat. Għalhekk aħna qegħdin ngħixu ġo illużjoni għax din mhijiex il-ħajja veru. Il-ħajja veru meta toħroġ ruħek toħroġ minn ġo ġismek, inti tħares lejn ġismek once li tiġi spirtu. Ma tajtara dak mixjien. Dik kienet libsa. Għallu persuni bħal Anton. Li jiena lbist biex nesperjenza din il-ħajja. Issa wara ħaninata fi żmien 20 sena nerġa' nagħta esperjenza oħra u tinsa kollox. Once li inti sorry ta' interrompitek, once li tiħħarnesja meditative states u hekk, inti tkun tista' taċċessa memorja li kellek f'ħajjiet preċedenti. Allura, persuni bħal Anton li jibżaw mill-mewt. Anton Grasso. Ok. Kif Ma m'għandekx għalfejn tibża, ovvjament tibża. Da kulħadd jibża, imma essaċ dik hija crossing over. Isek tiela min jeru għandna li jertu. Il-ħajja dik hija cycle. Il-ħajja ġifieri meta tagħmel evoluzzjoni minn mewt għal in between lives, mela inti qed tieħu break. Se tara video ħanajdlu hekk tara video ta' ħajtek kollha. U l-ħsara li għamilt in-nies u n-negattività li proġettajt fil-ħajja se tħossha int. U dak li qed tħoss. Qed titik talima terġa' x'tagħmlu fil-ħajja li ġej. Jitfawlek velu sewwa quddiem għajnejk meta terġa' jasallek iż-żmien biex terġa' tinkarna u terġa' tingħata esperjenza oħra fil-ġisem. Biex inti tara tarġax tagħmel tajjeb tingħata xi ċans biex tagħmel progress. Issa jekk inti tagħmel il-progress se tassendi. Issa din l-evoluzzjoni li kellna hija 77.67 telef sena. Ġifieri f'25 December 2012 kienet ix-shift. Forsi naf astronomu jaf x'inhu jgħid, jaf x'jiena ngħid. Id-dinja s-sistema solari kollha il-Mayans jgħidulu dark rift dak li dak isu jinnaf hemm line fil-galassja sewwa. U s-sistema solari biex nispjegaha b'mod sempliċi ħafna torbita mal-galassja hekk sewwa tgħaddi mid-dark rift taqbżu ġifieri dan il-line u titla' taqbes id-dark rift terġa' tinżel issa meta tagħmel din l-evoluzzjoni minn hawn u terġa' tinżel dik hija 25,000 years. Meta terġa' tinżel ta' 25,000 years oħra. Mela is-cycle huwa 25,000 sena, daqsxejn iżjed għal 3 darbiet. Issa minna dak is-cycle kollu u fi 21 December 2012 għalaqna s-cycle. Din hija l-aħħar ħajja fit-third dimension. Din hija l-aħħar ħajja. Għalhekk naqax daqt nagħlqu tam. Gilbert? Le, li tinsaqsi huwa suġġett tal-ħolm jiena li pereżempju tidillek n-nanna jew kellha jew nannu whatever ta' jew li jkun qed jitħaqlek, jew mkella jkun qed jikbi. Ikun qed dak il-messaġġ li inti stess tibda tgħid u mbagħad kif tqum x'inhu jipprova jgħidli qed naraħ jitħaq, qed naraħ bl-abjad, qed naraħ bl-iswed, qed naraħ jikbi. X'irid jgħidlek eżatt darba jew kontinwament? Le ġieli tkun kontinwata tkun ħafna iktar minn darba ġifieri, tifhem?
Jiena ma nistax ngħid eżattament xi tkun, però ħafna drabi l-moħħ psikoloġikament matul il-lejl ikun irid jintegra il-ħolm huwa l-integrazzjoni tal-konflitti u l-unfinished business tagħna. Jiġifieri issa allura jien nista' nkun qed noħlom ċerta affarijiet ripetuttivament, orajt għaliex huma affarijiet li jiena irrid nirriżolvi. Jista' jkun ma jkollhom xejn, ma jkollhom l-ebda dimensjoni paranormali fihom. Ġifieri jista' jkun li jiena qed noħlom b'xi ħadd li jiġi minni mejjed li m'għandax taqsam xejn ma' esperjenza spiritwali, eċċetera. Jista' jkun li jkollha x'taqsam. Imma jiena x'nista' nagħmel? Jekk jiena nemmen u ngħid talba l-persuna, alright, jiena hemmhekk qed nagħmel xi smutija. Imma ma rridx noqgħod qisu nifissa fuq dak li qed jiġri matul il-ħolm. L-iżjed li nista' nara xi trends fil-ħolm tiegħi u nara hemm xi issues fil-ħajja tiegħi li qegħdin speċi li huma issues li jiena rrid nirriżolvi. Imma bażikament il-ħolm mhix xi ħaġa ta' twerwir anke jekk noħlom bil-biża' dak għax il-moħħ tiegħi qiegħed jaħdem fuq ċerta affarijiet. Hemm esperjenza oħra tal-ħolm illi ma jkollix dawn l-intriċċi għandu iktar konflitti jekk jiena rieqed skobdi u kultant jiġrilna pereżempju nkunu riqdin fis-sajf bit-tieqa miftuħa jkun Settembru u mbagħad tagħmel xi maltempata. Forsi nibdew noħolmu illi badna x'imkien barra fil-maqrabi għax ikun l-ħaġa ta' barra qed teffettwana wkoll fl-iskumdità ta' ġisimna bħal meta jdoq l-iżveljarin, forsi nibda nimmaġina li qed iddoq il-qampina tal-bib ta' barra. Dak huma effetti oħra illi għax aħna ma nkunux totalment out of conscious waqt l-irqat. Ġifieri ma nistgħux niddefinixxu kollox bħala paranormal jew bħala li ġej minn dimensjoni oħra. Anton, nagħlqu bik għax fadlina biss minuta. Ma nqisu xejn fil-qasam tal-paranormali, ġifieri. Hija xi ħaġa komuni ħafna li jkun hemm ċerta affinità ma' bniedem li tkun tħobb u bniedem li titlef, bniedem mhux ħatara iżjed, ma jgħidlek saħħa, ma jistax jgħidlek saħħa, moħħok jibqa' jridu lura. Allura fil-ħolm isib dak il-lok fejn jista' jimraħ il-moħħ u jiġi lura mhux il-preżenza reali tiegħu, ma ħaġa komuni li titlef li ċaħat tal-qalbek. Pereżempju jien ma noħlomx missieri, qatt ma noħlom missieri. Ma jekk hemm persuna li verament nixtieq nara, nixtieq nerġa' niltaqa' magħha, ma missieri li tliftu meta kelli 8 snin, li ilu mejjed iżjed milli dam ħaj, għax ilu mejjed 52 sena u għex 49 sena, kull ma dam miżewweġ l-ommi 9 snin biss, u tliftu da. Meta għaskontat niskoprejtu xi ġifieri, fimt? Għandi kodba tiegħi jien jiġifieri il-parti ta' missier noqtolha nneħħiha, fimt ġifieri, għax ma m'għandix, ma nafx ġifieri, ma nafx, fimt? Għandi idea ta' missieri kelli 8 snin meta miet, ma llum għandi 60 sena, ġifieri qed insemmi 52 sena ilu skorruti, ma noħlomx bih, imma l-affinità nħossha. Xorta, imma mhux ħanersaq lejn seans jew lejn Ouija board ġifieri. Le, ma qasti tħolli minn rasi. Nħobbu jibqa' l-idolu ta' ħajti imma le. I mean, daw is-suġġetti ta' li tesponi lil kien nifsek għad-dinja spiritwali le. Hemmhekk hemm dinja, hawnhekk hawn dinja, il-kuntatt jista' jibqa' permezz tat-talb, permezz tal-ħsieb, permezz tal-ħolm, ma mhux aktar. Grazzi ħafna l-żgħażagħ u l-esperti li kienu magħna llejla. Sfortunatament skada l-ħin, suġġett kumpless, suġġett vast li programm wieħed bla dubju mhux biżżejjed biex tiddiskutih. Biex ukoll nirringrazzja lilkom telespettaturi li kontu magħna llejla, fakrukom ukoll biex għada tappoġġjaw il-Gianluca Bezzina fil-finali tal-Eurovision u t-tim tal-programm Sfera jawguralu wkoll biex imur tajjeb għada jkollu wkoll performance tajba. Awgur ġifieri lil Gianluca Bezzina. Ringrazzjaw wkoll lil Wilfred u lil Gideon li assistewna llejla, aħna niltaqgħu magħkom bħallum ġimgħa. Tisliet.